Fl-aħħar sigħat pajjiżna rreġistra żewġ timwiet oħra ta' persuni li kienu pożittivi għal COVID. Dan iwassal biex l-ammont ta' vittmi issa tela għal 730. Intant fl-aħħar 24 siegħa ġew irreġistrati 279 każi ġodda ta' COVID-19 filwaqt li fiequ 128 persuna. Bil-każi attivi ikomplu jiżdiedu hekk kif issa dawn ilaħqu l-2467. Intant in-numru ta' pazjenti rikoverati l-Isptar Mater Dei li huma pożittivi għal COVID tripla f'dawn l-aħħar jiem. Dejta li ġiet ippubblikata miċ-Ċentru Ewropew għall Prevenzjoni u l-Kontroll tal-Mart turi li fl-aħħar ġimgħa ir-rata ta' dħul fl-isptarijiet żiedet minn 2.3 għal kull 100,000 pazjent għal 6.9 għal kull 100,000. Jidher li bħalissa fl-isptar hemm 50 pazjent pożittiv għal dan il-virus b'nofshom m'għandhom ebda sintomi. Dan filwaqt li 3 persuni jinsabu fit-taqsima tal-kura intensiva bl-età medja tagħhom hija dik ta' 66 sena. Fl-aħħar jiem pajjiżna ra żieda fl-ammont ta' każijiet pożittivi ġodda li qed ikunu reġistrati kuljum, hekk kif is-sibt kellna total ta' 279 każ ġdid f'ġurnata waħda biss. Pajjiżna kien ilu minn nofs April ma jkollu daqshekk każi pożittivi ġodda f'ġurnata waħda. Fil-fatt fil-119 il-ġimgħa mill-bidu ta' din il-pandemija kienu reġistrati total ta' kważi 1500 każ. Din l-istatistika turi wkoll kif wieħed minn kull 5 persuni qed jittestjaw pożittiv għal COVID. Dan l-ammont ma jinkludix in-numru ta' persuni li joħorġu pożittivi wara li jużaw il-home kits. Ftit tal-jiem ilu l-Ministru tas-Saħħa Chris Fern qal li f'pajjiżna instab varjant ġdid tal-Omicron li qed jikkawża żieda fil-każi ġodda pożittivi. Iżda jidher li dan il-varjant mhux qed jikkawża żieda f'sintomi severi u komplikazzjonijiet.